Peixo. Peixo. Ai, ai. Peixo. Ai, peixo. Sejja tard, peixo. Għandina spur. Oh. Dak hu fil-bib. Dak li mgħallem. Issa kif ħanidħol issa ħajnduna. Ħanċempillu ħa. Issa nċempillu jidħol jirrispondi u nidħol niġri. Għandi telefon. Daħalta? Itfana qaċċana fuq għakta pażila għaw. Għajtri, għed għandina fuq għed nara. Għax għalli fi xinġaj, għatlu dakaw kien jien. Ejwa, iwa, xħan għamel, ejja. Issa mudmin. Enti jissa ġejt. Għawni. Enti jissa ġejt. Issa ġejt jien. Għajlu għaw. Xbajt ninċana, ha. Xbajt ġana! Jemma rajtek xaw, Għawni, naħdem ma dajjen. Akmi Veru għajġi. fl-imkien tħanna. Għalat t-spissja għandi għaw. Dan spessjajt inti jew. Isma taqbadx mi għaj, taqbad mi għajet. Xina għaj, taqbizli. Taqbizli ta' Bil-mod. Taqbiz li għabbiz għal-ura. Leġ, għawek kont jien. Għaw kien veru. Għallejna Għaw kien kompli ġew ta' t-iċkosu. Ġurnata ġejjallu. Kompli ġewi. Saqbad dawk tan. Għallini għandina sfuq. Saqbad dawk, u ġek jiġi jibda jwerda. Għanorqod. U l-lum ma mishtola. Ejja, għanna dik il-bicċa ta' xoħ għall-estuwa. Inti mor kompli dik il-ċina. Għanna ħelsuwa. Nitlaqom dawk. Ejwa, tluqom dawk. U inti, il-kamra ta' sodda. Għurija ġiet nillu. Ejja nbidlu, ejja nbidlu. Biex wasal neles. Għaw, dik kważi l-esta ġmina. Liħor fejmor, liħor fejmor. Għax liħor ma jidirx, ta' Mux fi kamra ta' sodda. Fil-kamra ta' sodda. Fuq, fi kamra ta' sodda. Fuq, fil-kamra ta' sodda. Għadak għalli għandu n-nas, għatlu t-timbidlu jaħanetla, għalli li għax li għalli kamra ta' sodda. Mela vir, għedin t-ġennu? Ejja, mux naħdem Insomma, liħor għed t-ġennen? Għammon nora fejlu, forse t-takxa. U għahilu miskina. Forse t-takxa balju għama. Ma ħiex ħajamillu. Jeni. Tandi d-dwejja. Għax, ġbi. Kont qed noħroġ ma' waħda kont nitleċċu noħroġ magħha. Ejja, Kienet kwieta ta' qatta taqlibili. taqlibi għalek. Mela kowta runa f'buta kienet. Isma, ej maret taj, inti. Le, kont noħroġ ma' waħda, kont qed noħroġ ma' waħda. Tfajla. Taħx ma waħd int mizzawwaġ għu tajt qalbi. Ħatajjaċ. Menti bis-serjetà jew biċċa? Bis-serjetà. Kont nitleċċu noħroġ magħha. Mux ħankiet. Mux ħankiet taqlibi għala. Ilmi. Lila. Li mara tijek. Sek mux mizzewweġ jien. Għada sewa jgħidu da. Eh, Kwieta, runa f'buta. min? Ej, jewi. Għan kien titnejlinkom, itnejħadġennuni. Jom mux veru. Ma nafx. Ja? Ma nafx ma dan nisa. Ma nafx. Mela qegħdin hawnhekk Hastings. Sa jenda x-xogħol kollu x'nambi ħajt. U jien nagħmel ilu ma jsibni żgux. Noħosi hawnhekk. Għax għandilna aspetna. Aw ħajsibni jew. Remżu. Noħosija. Nagħlaq xbin. Felix, sej għandi il-kaxxa tal-imbarazz sej għanarmu għaxbin. Ej, għanarmu għandi il-kaxxa tal-imbarazz. Jela, xfija x'tintendi? Xfija kemm tila? Messa ma tkunx tqila. Zomma minn taħta, xaħdem Daqsduk il-jom li fiħja? tila. Fata qalb, lizzena. Daħba ta' sew minn taħdejja. Issa nitfawa ta' wieħed, nej, tlieta.
Ma kif ma nistax nieħu sija mistieħ jien. Hawn fejn qiegħed. Illi kon ġewwa. Fil-li sibtuħi barra. Hawn barra qiegħed jien. Bo. Janaw, xorta. Il-break mux fenti sentom. Da kif inti teħdu l-break issa, fit-8 Le, zom. Il-break fid-disa għattin inti. Ħudu break fid-disa biex tiklu l-ħobs. Allura, Ja ħobs da, di banana. mux xorta jgħat tiekol, mela ħalodu nejdu għax dik banana, dik U di tuffija. mux breakfast u bieċa banana. Bieċa banana tifqaw. Ejja, ħallestu għax nridu kollu xogħol għanna. Ejja, ħallestu. Tfaxħru marat, forsi jislu. Ejja, Maħi. Seppaq ta' kem ħandu maħi. ħammur Bella bieċa banana. Ġejna sew. Tfaxħru marat. Jek najt norqot jien, mux billi għajtu. Felix, ejja għanna l-kapot naħdudu hija. Il-sprayer. Għadi u koll. Tejla. Tant tkun itqal mis-soltu. Fudi għadu għala. Hello? Paolo l-sprayer? Għajde, Paolo, hej. Hello? Sebtro ġaġa kabord. Sebtro? Bxarra l-oklata? Ej, so kelp bxarrab. Ew, ella frant l-andemija jieġdej, ġowi. Ħalli ġewa għalih. Dok xam, dok raqad li ġar kabord naħseb. U mandu najniex. Alex! Essa ġej, Paolo. Alex, ejja ħammaru għal ġowi, raqad. Xekka, ma ġew. Għara naqa biex ma jħliġ injam. Abbad ninsib l-injam zaħiru għed namillu toothpicks. Anka minn dak ħajja. Ma jridx jaħliju. Sissib xerban jamet zarajdli. Sejt, Ma laqas man batixu. mux Ġowi, Għajdli. itlaq xbin dak il-toothpicks minn idejk, aqbad, ħallet qattali biex tejfu l-magna xbin. Xenu injam kbir da? Onjan kbir. Da ekbar mit toothpicks zguru. Tista tiġi dejni, jista tiġi għajni dajo. Jajnek fuq biex tajn jomejja ħalli taqtaħħom. Ħalli neħilżu. ħadbu għat il-ġbili. Miru għambati ta' Ejja. Ussajjen, għaz bis ħan iġala l-magna. Xħan għamillu? Borza tal-ħobs. Għajfotti li dak jew. Ajma! Ajma, xħas tmissiex il-magna? Tmissiex. Għed t-xok esploda l-motor. Ajma, mela ma tatni xok. Għandi xok t-għadna ħaj. Aħjar xarbolu naqgħu. Aħjar nħossi għabrek ta' Kemm għandek xort il-ħazin? xsija brejk ħatlu. Hija tfajtna ilma fuq it-taparsija. Ġbitni, dawn għamela għajbu. Tibdiex. Nifentom jien nagħmelhom jiena. Kif inti ġew? Rajt ġbin. Insomma, bjatta ħanajlek. Ara, kemm ħarġli. Tafna naqa' ma meċ. Aħjar mid-barra mill-li mid-dawġew. Qed nipprovaw naqgħu pressjoni, jew.
U kemm inti isfar, inti isfar minnek, u aktar sport. Naf, insomma, issa ġejna. Mux arranġa. ħażin. Tiflaħ tagħmel xi sa'tejn wara l-ħin. Nagħmellek sa skont kif ħatħallas. U biex bil-mod, il-ħarsek bil-mod, u inti taħdem bil-mod, u. Doppja, noħda doppja. U jew tripla. Alright. Mela sa wara l-ħin, qed tgħidli Forsi- mill-4 sa' 6. Battili naqal dissija li għamilt. Important ma nċempel il-mara ngħidilha. Daqsek. Mill-uffiċċju tiegħek ta' nċempel. Uj, ma mela. Orċempel, bżon tagħmel kollox. jew. Elis, fejma, ġowi. Mux iċempel, mux inti battu. L-istra nofsija wara ma kemm ħajdhom Forsi iċampel. rrit jgħidila kollox kif weġġaw. Marija ma duffi ma nħammur ngħidlu naqra raħan wara Għara s-sena. naraw. Għaxem, għarri ċempel. Ejja, qed tieħu gost jew. Ejja, ġibli xi ħaġa minn aktar. Alright, żomna. Ġowi, Awa. ma dik iċ-ċempel. Allura. Mhux qed ngħidilha ħanqod naqgħu wara l-ħin. Tajdela tħod wara ħinilek nofsija fuq il-telefon. Immenni jumej ma naraka ma nkellima. Mela ma kont miġġiela ġo. Edha tunes. Edha tunes! Ta' telefon! Ejja ħallet kompli, għandek satej wara l-ħin kompli li. Għadni ma ċempiltilix f'jumej. Ma ċempeltilix ilek nofsija, għara kemm ġiet il-telefonata. Għandi ta' jumej x'ngħidilha. Issa ukoll, derranġani jed. Ġewi. Ġejt bit-tut piks. Ma dak mux lob. Għada ġej. Jien ħamur namel għadja, malajn. Inti ġowi, tinsiex, inti kompli, u inti tinsiex li tqgħod li satej wara l-ħin, all right? Nista' nibda minn sa? Aho, ma na kwart oħra, mhux Erba'. kwart oħra jibda wara Wara l-ħin, l-ġbin. all right? Ciao. Ċam. Satej wara l-ħin, Iva, ġit mi dajba. Ħanibbielu minn issa ta' Xdaqt l-erba u. kwarta qabel, mhux Xdaqt xorta. l-laqħa. Ibdija minn issa. All right. All right, Alex. Wasadna għakmini jien. Għastaj. Ġowi fejnet? Mux wara ħin hija. Xin Fejnet? fatlu wara ħin. Hemm xejn tagħmel ġowi. Għawx bin. Xi xawx bil, dak għalloċ inti tagħmel qed biħla l-loġġi. Mux inta tlaħat satej wara ħin. xe? Ennem l-erba u hekk. Wara l-ħin ġifieri qatt wara l-alloġġ. Le, rajtom, ma rajtom ġibtu għawu. Wara l-ħin xogħol mela wara l-alloġġ ħalli ħerba l-alloġġ. Fadal li 5 minuti oħra. Ħallek mal-5 minuti fadaletla. Etta li dor bil-kwiet. Dak nitħallas tagħhom jien. Ejwa, hemm xejn għandek biex titħallas. Għajfotti li dak jew. Ajma! Ajma! Ġewi. Ajma! Ajma, x'ħasħas qed xok esploda l-motur. l-motur. Mela meta tnixok. Għandek Għandi xorti xorti ħażina. għadna ħaj. Aħjar xarbulu naqgħu. Għanna ħossi break ta' Kemm għandek xorti ħażin? Ejwa, vera. Ixxarbulu għawit,